L-ewwel u t-tnejn ta' Novembru huma jiem importanti, jiem ta' riflessjoni li f'pajjiżna għandu sentiment importanti ħafna. Bħalkom konna u bħalna tridu tiġu. Żgur li smajtu wkoll il-vers Trapp issir u bniedem bħalek kont. Versi li ġeluna nirriflettu li fl-aħħar mill-aħħar aħna ninsabu f'passaġġ biex minn din id-dinja ngħaddu għad-dinja l-oħra. Xi darba għexu nies qabilna u xi darba fil-futur qed jgħidu kien hawn nies oħra qabilna li jgħixu żmien tagħhom. L-ewwel u t-tnejn ta' Novembru huma jiem importanti, jiem ta' riflessjoni li f'pajjiżna għandu sentiment importanti ħafna. L-ewwel ta' Novembru huwa jum il-qaddisin kollha u t-tieni ta' Novembru huwa jum il-mejtin kollha. Jew inkella tradizzjonalment lejl tal-erwieħ jew jum l-erwieħ kollha. It-2 ta' Novembru kienet xi ħaġa li bdiet fi Spanja imma ġiet imħaddna mill-Knisja Kattolika u f'Malta hija popolari immens fejn il-qrabat ta' dawk li ħallew din id-dinja jżuru ċ-ċimiterji li għandna imxerdin fil-Gżejjer Maltin u anke jonoraw il-memorja tal-eżis tagħhom. L-oqbra u ċ-ċimiterji huma differenti f'kull pajjiż. Malta għandhom xeħta artistika wkoll. Ovvjament dejjem marbuta bi xbija reliġjuża imma anke jaddatta skont il-lokal li jkun. Jekk pereżempju xi ħadd ġej mill-lokal ta' Naxxar tara l-istatwa ta' Marija Bambina minquxa fl-irħam bħala tifkira wkoll li dik il-persuna kienet mill-lokal. Jekk persuna kienet minn Birkirkara ġieli tagħlaq żbija tas-Salib jew inkella Santa Elena. Barra minn Malta nafu, forsi ġieli sifirtu rajtu anke intom bajnejkom l-oqbra jkunu differenti ġieli anke direttament fil-ħamrija fl-art u l-madwar ikun kollu ħaxix. L-ewwel ta' Novembru huwa jum il-qaddisin kollha. Il-qaddisin huma nies bħalna li jgħixu f'din id-dinja imma li l-Knisja Kattolika elevathom għal stat spiritwali. Insellmu lil dawk li ħallewna.